Huwa evidenti l-element ta' kawtela bil-professur Philip von Brogdorf jistqar ma' Net News li l-ekonomija għat 12 xahar li ġejjin mhux se tkun qed tikber daqs din is-sena. Jidher li l-inċertezza qed tonqos, ġifieri però mbagħad l-aħħar mbagħad fl-istess survey hemm indikat ukoll li s-sentiment ekonomiku fil-fatt mhux daqs pożittiv daqs kemm kien qabel. Ġifieri ishom jikkontradixxu lilhom infushom. Però bla dubju naħseb li l-ekonomija s-sena d-dieħla se tkompli tikber, però mhux bir-rata naħseb daqs kemm kibret din is-sena. Il-professur von Brogdorf għadda dawn il-kummenti f'intervista li saritlu minn dan l-istazzjon wara li l-aħħar aġġornament ekonomiku li ġie pubblikat mill-Bank Ċentrali ta' Malta wera tnaqqis fis-sentiment ekonomiku. U naħseb dan huwa dovut ukoll għal fatt li naħseb hemm slowdown ukoll fil-euro area li jimpatta wkoll l-ekonomija tagħna. Però wkoll naħseb ukoll hemm isu speċi ta' fatik fis-sens ta' konsum li baqa' dej vera, però se naħseb anke minħabba ovvjament il-prezzijiet u l-inflazzjoni, l-impatt tal-inflazzjoni beda jinħass. Allora ovvjament il-konsum għalkemm jibqa' dej xi ftit jonqos, u dak ovvjament jeffettwa wkoll l-ekonomija u tkabbir ekonomiku. L-ekonomista Philip von Brogdorf insista li mill-lat ta' investiment jista' jkun li naraw tnaqqis sostanzjali fl-2024 anke minħabba l-ftehim li ntlaħaq riċentement dwar ir-regoli fiskali u li għandu jidħol fis-seħħ is-sena d-dieħla. Ovvjament dana jista' jkollu impatt fis-sens ovvjament li l-gvern ikollu ovvjament jilħaq il-mira f'4 snin jiġifieri d-deficit jinżel għal 3%. Dak ifisser allura li n-nefqa pubblika parti minna ikolla tonqos u da jista' jeffettwa allura investiment mill-lat pubbliku ma kif ukoll jista' jeffettwa wkoll l-investiment privat speċjalment fi ħruġ ta' tenders. Dwar l-inflazzjoni, il-professur von Brogdorf sostna li l-uni tal-ħajja tibqa' sfida ewlenija f'pajjiżna. Għalkemm is-sena d-dieħla l-inflazzjoni mistennija tinżel mill-livell preżenti ta' 3.7%. Huwa rrefera l-prezzijiet tal-ikel li baqgħu jiżdiedu ta' kull xahar u għaldaqstant dan ikompli jimpatta lill-konsum wara xhur sħaħ ta' inflazzjoni għolja. L-inflazzjoni diment li tibqa' il fuq minn 2% tibqa' problema. Il-target huwa tal-Bank Ċentrali Ewropej huwa 2%. Issa jekk nibqgħu fil-livelli fuq 3%, dik tibqa' problema, fis-sens ovvjament allura li l-prezzijiet ikomplu jiżdiedu. Il-professur Van Brogdorf irrefera wkoll għal fatt li l-Kummissjoni Ewropea indikat lill gvern Malti sabiex jibda jnaqqas is-sussidji fuq l-enerġija li hija fost ir-raġunijiet ewlenin li qed iwasslu għaż-żieda fid-deficit li bħalissa jammonta għal 10 biljun euro. Hemm li xul oħra wkoll se jiġri bis-sussidji fuq l-enerġija u fuq il-fuel. Il-Kummissjoni Ewropea tinsisti li dawn għandhom jitneħħew u jitneħħu fis-sena d-dieħla. Meta effettivament għadna ma nafux, però dik hija ovvjament ukoll minħabba l-regoli fiskali ġodda daw is-sussidji jridu jitneħħu anke minħabba l-fatt iridu nilħu l-mira ta' 3% fi żmien 4 snin. U dik ukoll ovvjament it-tneħħija tas-sussidji fuq l-enerġija u fuq il-fuel bla dubja wkoll impatt fuq l-inflazzjoni. Ġifieri l-inflazzjoni minflok tinżel terġa' titla'. Allora ovvjament dik hija sfida li għandna bħall-ekonomija kif se naġġustaw meta jitneħħew għal kollox. Desiree Grek, Net News.